L-NGO Repubblika tinsisti li l-Ministru Owen Bonnici jirriżenja. Jekk jibqa jwebbes rasu, Owen Bonnici għandu jitneħħa mill-Prim Ministru Robert Abela. Waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-Ministeru tal-Edukazzjoni huma ġenb figura mċekkna ta' Owen Bonnici, Repubblika fakret fis-sentenza tal-Qorti Kostituzzjonali tal-ġimgħa li għaddiet dwar it-tneħħija tax-xemad u l-fjuri li jfakru l-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Fis-sentenza tagħha l-qorti qalet li l-iskop ta' tneħħija tal-fjuri u x-xemad kien li jkun imxekkel id-dritt tal-protesta u kien metodu sistematiku li ntuża bħala strument ta' firda. Alessandra Di Crespo, membru ta' Repubblika, qalet li Owen Bonnici donnu għadu ma rrealizzax il-gravità ta' din is-sentenza u jidher li għalih id-drittijiet fondamentali ma jfissru xejn. Dan meta kien Ministru tal-Ġustizzja u kien fid-dmir li jassigura li d-drittijiet fondamentali ta' kulħadd ikunu mħarsa. Staqsiet kif nistgħu nafdaw il-Owen Bonnici bħala Ministru tal-Edukazzjoni li jrawhem fulidna l-importanza ta' drittijiet fondamentali. X'eżempju jagħti u x'messaġġ qed jibgħat Owen Bonnici lill-istudenti bl-aġir tiegħu, staqsiet Alessandra Di Crespo. Ta' sar Ministru illi iħarsu l-Kostituzzjoni ta' Malta li fosthom hemm il-ħarsin ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Il-Qorti sabet, il-Qorti Kostituzzjonali l-ewwel qorti tal-pajjiż sabet il-Ministru Bonnici responsabbli personalment tal-ksur fundamentali tad drittijiet tal-bniedem. Allura ovvja li ma tistax tkopri ebda kariga fil-gvern jekk inti ġejt missjub ħati speċjalment issa jekk inti Ministru tal-Edukazzjoni li għandek il-kura, għandek il-ħarsin ta' ħafna studenti taħt idejk u x'eżempju qed tagħti inti. Kif edna ġifieri li ma taqbilx mal-gvern allura tiġi ċensurat? Mhux aċċettabbli. Itennit li Owen Bonnici għandu jirriżenja mill-Ministru sabiex tingħata lezzjoni dwar ħarsien tal-libertà tal-espressjoni. Jekk dan ma jsirx hi responsabilità tal-Prim Ministru Robert Abela li jneħħi lil Owen Bonnici. Repubblika sostni li jekk il-Prim Ministru jonqos milli jagħmel dan anki hu ikun qed jibgħat messaġġ li ma jimpurtax li Ministru tiegħu ċaħħad lill ċittadini mid-drittijiet fondamentali tagħhom.